Kutijena, kutijietna biex nitejjew tajjeb għalli niċċelebraw il-misteri ħaddisa lill-solennità tal-martirju tal-Apostlu missier ta' San Pawl. Enna l-jingħata li jista' kollox. Għallim kolla bil-Greki da San Pawl Apostlu l-lum qed niċċelebraw il-martirju tiegħu għadina li torbu li aħna nimxu lejn fuq l-eżempju tiegħu u nkunu xhieda tas-sewwa tiegħek quddiem id-dinja b'ibnek Ġesu Kristu Sidna li għandna u miegħek jarġu jsalta flimkien mal-Ispiritu Santu għal-dejjem ta' dejjem. Għal il-ktib tal-Atti tal-Apostli. Dak iż-żmien Pawlu qal lill-poplu jiena nudi imwieled fl-Arsi ta' Ċiliċja imma mrobbi f'din il-belt riġlejn Gamaljen. Għalik mit-tieni ittra ta' San Pawl Apostlu lil Timotju. Għażiż, jiena ġam xerret b'sakrifiċċju u żmien it-tluq tiegħi wasal. Tqabadt it-taqbida tajba, temmejt il-ġirja, ħarist il-fidi. Mill-bqija hemm merfuqa għalija l-kuruna tal-ġustizzja li biha f'dak il-jum iħallasni l-mulej li mħallef. Il-mulej magħhom qari mill-Evanġelju skont San Pawl. Dak iż-żmien, Ġesu wara ruħu l-11 qal morru fid-dinja kollha, xandru l-bxara tajba lil-ħolqien kollu. Min jemmen u jitgħammel isalla. Iżda min ma jemmenx ikun ikkundannat. U dawn huma l-mirakli li jsieħbu lil-dawk li jemmnu. Fismi ikeċċu x'jagħmel. Jitkellmu bil-sna ġodda, jaqbdu sriq b'idejhom, u jekk jixorbu xi xorb li jġib il-mewt, ma jagħmlilhomx ħsara. Iqiegħdu jdejhom fuq il-morda u dawn ifiqu. Fil-kapitlu 9 tal-Atti tal-Apostli, Luqa jirrakkontalna l-esperjenza tal-konversjoni ta' Sawlu. Biex din il-knis. Kun maqbuda ħafna. Ma nafx jekk se jkollu ċans il-Papa Franġisku jiġi għal-maġġor il-Papa ta' qablu. Għal-mammen jkollu li tolbu it-tifkira tiegħu li l-Knisja jreba bħala bażilika.
biex kun nisperaw. Anke għaliex jiena mhix il-Papa ġifieri jrid jiddeċiedi hu maħna nitolbu. Nagħmlu ħlietna, ovvjament kif tafu l-arċipriet qed jagħmel il-proġett biex din ħaġa tkompli, qabel it-tratturi daħlu dejkom fil-mus u għejdu sewwa. Issa jiena naf li kull parroċċa f'Malta jixraqilha għax ta' kulħadd ta' binti jiena ommi l-isbaħ mara tad-dinja xejn kulħadd iħares lejn tiegħu jixtieqlu laqma ġiebu laqma. Imma hawnhekk hija l-ewwel parroċċa dan huwa dinja verità li ma jneħħiha ħadd. U għalhekk l-entużjażmu li jurejtu jrid ifisser ħaġa waħda. Li aħna l-qaddisin ma nkunux biss fis-sema, imma l-imħabba tagħna lil qaddisin tfisser li nisimgħu l-kelma tagħhom u Pawlu ħallielna kliem tiegħu kieku nimxu fuq id-dinja timxi fuq ir-rubini għaliex għalma kien jgħid San George Brega għaddisiħor bini id-devozzjoni tfisser limitazzjoni. Viva San Pawl! Sacerdotali jew reliġjuża biex ikomplu din l-opra qaddisa nitolbu. Għalina l-koll biex fil-waqt li nifirħu bil-ħeġġa li wera sal-aħħar l-Apostlu San Pawl ngħixu aħna wkoll din l-istess ħeġġa bis-sejħa tagħna.
disċipli tiegħu u qal: ħudu kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għal. Għax dan huwa l-pranċi ta' dem tal-patt il-ġdid jibqa' għaddej. Id-dem li jxerret għalikom u għal-bnedminkom għal-maħfra tal-Mumiet. Għamlu dan kif kienet. Dan hu l-misteru tal-fidi. Eccellenza, il-nexxielek qabis li tmur. Soltu meta nkunu flimkien, it-tmur jaqbis li meta nitmu. Imma llum għax jiena ferħan. Għal żewġ affarijiet. Illum inħoss li saret ġustizzja ma' din il-parroċċa. Xtaqna ħaġa u inti tajtna t-nejn. Ewwel nett tajtna rikonoxximent li din hija proto parroċċa, l-ewwel parroċċa. Tajtna rikonoxximent ukoll li din hija santwarju illi tiġbed pellegrini mid-dinja kollha, is-sena kollha, għaċċertat eċċellenza illi il-pellegrini li jiġu mill-erba' nawi tad-dinja u jiġu b'devozzjoni biex iqimu il-grupp ta' Aziza tagħna ta' San Pawl. Ta' dan m'għandix kliem biex nirringrazzjah u anki l-poplu tar-Rabat hija xi ħaġa li ilu jixtieqha ħafna snin fuq 60 sena u llum saret realtà. Qegħdin nistennew sintendi il-kelma tal-Papa. Qedtilhom biex ikunu ġenerużi. Il-poplu tar-Rabat meta ndurfuhom mhux ġenerużi imma ġenerużi doppju. L-altar ġi ġammalla settembru. Xarejn tal-miliet ġbarna dak kollu li huma meħtieġ biex nagħmlu l-altar is-sedja u l-ambone bada xi ftit imma naħseb illi sal-aħħar tas-sena jkunu qegħdin. Sintendi hemm affarijiet oħra. Nirringrazzja tal-kelma sabiħa li tajtna verament affaxxinawni il-kliem li hemm fuq San Pawl, ħafna affarijiet li huma ġodda. Nirringrazzja tal-li ġej dal-għodu onorajtna bil-preżenza tiegħek u ta' dak kollu li qed tagħmel għall-Arċidjoċesi tagħna. Nixtieq nieħu din l-opportunità biex nagħtik rigal
xkejkelna kemm toħ il-Ġesu Salvatur u r-rigal li tajtek il-Ġesu Salvatur. Eccellenza President u Sinjura, nixtieq nirringrazzjakom, vera kont sorpriż illi malli tlabt illi intom tiġu, inti qed li iva mill-ewwel. Nixtieq il-mawra tagħkom hawnhekk. Grazzi u nitolbu għalik. Grazzi. Il-mulema ikun imbirek isem il-mulem. L-għajnuna tagħna f'isem il-mulem. Iberikkom Alla li jista' sir u l-Ispirtu. Amen.